Fil-knisja tal-Madonna tal-Karmnu fil-Balluta ingħatat l-aħħar tislima lill-eks plejer u kowċ tat-tim Nazzjonali Malti Scerri li miet jumejn ilu fl-eta ta' 91 sena. Il-qudiesa tmexxiet minn Monsinjur Cordina li fl-omelija tiegħu għamel enfasi dwar l-integrita li Scerri kellu fix-xogħol li kien iwettaq, kif ukoll ir-rabta mal-familja fejn dan l-aħħar kien iċċelebra s-60 anniversarju taż-żwieġ ma' martu Marlin. Fost is-saċerdoti li ċelebraw il-qudiesa ma setax tonqos il-preżenza ta' Father Hilary Ferro li min-naħa tiegħu mhux biss qasam l-esperjenzi li kellu ma' Scerri fil-perjodu ta' tmexxija tat-tim nazzjonali iżda dwar il-kwalitajiet tiegħu bħala sportiv u l-imħabba li kellu għal Sliema Wanderers. Preżenti għall-aħħar tislima lil Scerri bosta ex-plejers kemm dawk li labu miegħu bejn is-snin 50 u 60 iżda wkoll ta' plejers li kienu jagħmlu parti mill-bosta formazzjonijiet li mexxa. Ma naqsitx il-preżenza tat-tim attwali ta' Sliema Wanderers kif ukoll bosta ex-amministraturi mill-istess klabb mis-Sliema Aquatic Sports Club kif ukoll mill-MFA. Scerri kien il-goalkeeper fl-ewwel partita tat-tim Nazzjonali Malti fl-1957.